Mill-2008 sal-2011 il-Prim Ministru u l-Ministri taw lilhom infushom żieda ta' €500 fil-ġimgħa. Total medju ta' €91,000 bħala żieda biss fil-pagi tagħhom. Fl-istess waqt li bil-moħbi ta' kulħadd kienu qed iżidu l-pagi tagħhom, il-Prim Ministru kien qed jitlob lill-familji Maltin u Għawċin jagħmlu s-sagrifiċċji billi żied b'mod rekord il-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Wara li kien il-Partit Laburista li kixef din iż-żieda u wara kritika qawwija minn oqsma differenti, sena ilu meta ħabbar reshuffle, Lorenz Gonzi kien qal li kien ser iwaqqaf din iż-żieda ta' €500 fil-ġimgħa. Iżda qatt ma ntrabat li ma jerġax jagħti mill-ġdid żieda bħal din. Minn dakinhar l-hawn iżda baqgħet qatt ma ngħatat informazzjoni dwar kemm il-Prim Ministru u l-Kabinett taw flus lura mit-total medju ta' €91,000 li ħadu bħala żieda biss fil-pagi tagħhom fi 3 snin u nofs. Il-ġimgħa filgħodu l-Prim Ministru Lorenz Gonzi reġażel li ma jagħtix informazzjoni dwar kemm minn dawn il-flus ingħataw lura minnu nnifsu u mill-Ministri tiegħu. Tippermettili kemm raddejtu lura minn dawn il-flus minn mindu ħadtu l-flus intu l-kabinett tiegħek sal-2011 kemm? Dik id-deċiżjoni ġiet riversjata u mill-ewwel ta' Jannar ta' din is-sena ma komplewx jitħallsu. Skużani, ma kemm raddejtu lura? Nhar l-erba' fl-imqabbal mexxej Laburista Joseph Muscat għalli jekk gvern ġdid jingħata l-fiduċja matul il-leġislatura li jmiss l-ewwa u lanqas il-Ministri mhuma ser jingħataw xi żieda.